namel appell partikolari il-dawk il-ħafna eluf illi jaħdmu fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. Għandkom sitwazzjoni fejn l-impik tagħkom huwa ipperikolat. Għandkom sitwazzjoni fejn issa wasalna li rridu nagħmlu għażla u nappellalkom lilkom li intom taħdmu f'dan il-qasam biex titkellmu, biex tipperswadu lill-familjari tagħkom illi fit-3 ta' Ġunju aħna għandna għażla u l-għażla hija sempliċi ħbib tiegħi. L-għażla hija dwar jekk fil-5 ta' Ġunju nibatux il-Joseph Muscat biex jinterrogawh quddiem il-Parlament Ewropej fuq il-kumpaniji fil-Panama jew nibatux il-Simon Busuttin bil-messaġġ illi Malta għażlet illi taqleb il-folja. Għandna Prim Ministru illi kif qal Michael Briguglio qabli għalinna illi kien jaf illi għandu Ministru u Chief of Staff tiegħu illi sena ilu inqabdu b'żewġ kumpaniji fil-Panama. U ħafna jistaqsu għalfejn Joseph Muscat li dawn iż-żewġ min-nies ma jkeċċihomx. U r-risposta hija faċli ħbib tiegħi. Joseph Muscat ma jistax ikeċċihom għax meta jgħidilhom itilqu għax intom korrotti u ma jduru fuqu u jgħidulu int korrott dasna. Jiena indur fuqkom iż-żgħażagħ u ngħidilkom grazzi. Grazzi tal-li intom parti minn din il-forza nazzjonali. Grazzi, grazzi tal-li intom il-forza li sa 3 ta' Ġunju se ssiru forza irresistibbli.